Fil-qorti ġie ppreżentat rikors biex tinfetaħ inkjesta maġisterjali dwar allegazzjonijiet dwar l-operat fih dan il-leża. Ir-rikors u l-allegazzjonijiet tresqu mill-avukat Jason Azzopardi u fih jiġi allegat kif turisti li kienu qed isuqu vetturi tal-kiri f'Malta kienu jingħataw ċitazzjonijiet għal kontravenzjonijiet imwettqa minn xufiera lokali. Fir-rikors hemm allegati li dan ilu għaddej snin u jinvolvi l-ogħla uffiċjali fih dan l-aġenzija u kumpaniji tal-kiri privati. Jingħad kif waħda mill-akbar kumpaniji tal-Y-Plates f'Malta kienet fost l-akbar benefiċjarji ta' din l-allegata skema b'mijiet ta' punti li kellhom jiġu trasferiti fuq xufiera li jsuqu l-vetturi ta' din il-kumpanija allegatament jinħafru b'dan il-mod. Fl-applikazzjoni l-avukat Jason Azzopardi allega li l-multi li nġabru mill-kumpaniji tal-kiri għall-allegati ċitazzjonijiet li nataw b'erq ma tħallsux lil-leża u nżammu għand il-kumpanija msemmija fir-rapport. Jallega wkoll li l-iskema ilha għaddejja snin u l-Prim Ministru u l-Ministru tal-Intern ilhom jafu b'dan kollu iżda ħadmu sabiex jostru l-iskema. Dwar dak allegat l-Aġenzija tal-Infurzar Lokali u l-Kap Eżekuttiv tagħha Svetlin Flores fi stqarrija ċaħdu kategorikament dak allegat. Ingħad kif dwar trasferiment ta' punti penali effettivi ta' xufiera l-Aġenzija tipproċessa kull talba mhux biss dawk marbuta ma' vetturi tal-kiri. Spjegat li biex isir trasferiment ta' punti trid tiġi iffirmata dikjarazzjoni minn sit il-vettura u x-xufier konċernat li tkun provduta mill-Aġenzija. Jekk ikun hemm suspett ta' abbuż minn min jagħmel id-dokument, jintalab li jsir rapport lill-Pulizija biex tittieħed kwalunkwe azzjoni neċessarja. Il-leża se tgħid li l-ebda forma ta' abbuż ma jiġi tollerat, tant li tul l-aħħar snin l-Aġenzija investiet u ħadet diversi azzjonijiet fosthom dawk legali li jinkludu mandati ta' sekwestru kontra diversi persuni u kumpaniji biex tiġbor ħlasijiet dovuti. Kjarifikat ukoll li l-ħlas tal-kontravenzjonijiet tibqa' fir-responsabilità ta' sit il-vettura u jekk il-ħlas ma jsirx, il-liċenzja tal-vettura ma tiġġeddiġ mill-Awtorità tat Trasport. It-temm tgħid li għalhekk se tkun qed tikkollabora bis-sħiħ fi kwalunkwe investigazzjoni. Fi stqarrija preferenza għal dak allegat l-Uffiċċju tal-Prim Ministru qal li l-Prim Ministru Robert Abela jiġħad u jinnega bl-aktar mod assolutu kategoriku dak rappurtat li hu fil-kontenut tar-rikors u għalhekk qal li mhux minnu li kien konxju ta' dawn l-allegazzjonijiet u li m'għamel xejn biex iwaqqafhom. Iżid jgħid li din hija gidba u dikjarazzjoni falsa mill-aktar faħxija li saret minn min ressaq ir-rikors. Il-Prim Ministru sejjaħ bħala kodartu beżżieħ min ressaq atti ġudizzjarji malizzjużi li fihom allegazzjonijiet folots bl-iskop li jeħel xitajn u li jinqeda bis-segretezza ta' inkjesta biex il-persuna ma jkollix l-opportunità li tirribatti pubblikament. Separatament il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qal li l-attakk koordinat u disprat fil-konfront tiegħu kompla bl-allegazzjonijiet bla bażi u infondati. Qal li dan l-attakk huwa intiż biss biex iħammġu u jattakka l-integrità tiegħu. Sostna li min jafu jaf kif dejjem mexa u għalhekk iħares il-qudiem biex l-allegazzjonijiet ikunu mistħarġa.